hemm istituzzjonijiet fosthom għandi f'moħħi l-pulizija li għandhom taqsimiet li jaħdmu tajb ħafna u oħrajn li għal raġunijiet varji jaħdmu inqas tajjeb. Jiġifieri importanti li naħseb jien li ma nagħmlux sweeping statements li mbagħad naqgħu f'ċertu pessimizmu, helplessness, etc. Veru li hemm sens u jien kultant imbagħti minnu wkoll, kemm il-darba anzi imbagħti minnu wkoll illi l-affarijiet kollha sejrin lura li hemm din il-kultura ta' impunità, etc. Mill-banda l-oħra naraw wkoll kemm nies jimpenew ruhom fil-volontarjat mhux biss għal skopijiet politiċi, imma wkoll biex jitejbu l-ħajja kollha kemm hi. Hemm min jagħmel kampanji biex jitjiebu pereżempju ċerti aspetti ta' djar tax-xjuħ, il-kura ta' tfal, jew ta' mart partikolari. Għandna jinnajt li għandna demokrazija ħajja imma wkoll li għandha l-mart fuqha. Sewwa dbati ftit minn ċertu mardiet, l-iktar waħda l-partiġaniżmu u illum il-ġurnata wkoll il-kilba l-poter għax il-poter marbut mal-flus. Jiġifieri dik hija sitwazzjoni li hija gravi. Imma nara kif għadt fil-bidu sinjali ta' qawmin ġdid ta' reazzjoni ta' nies li jixtiequ affarijiet li l-affarijiet ikunu mod ieħor u li lesti li jaħdmu għal dak il-għan. Jien niddefinixxi lil innifsi bħala the hopeful pessimist. Fil-qosor dan ifisser li tajt qalbi li kemm indum ħaj nara ċerti bidliet li nixtieq li jseħħu, pereżempju fl-ambjent, jew li tindaf fil-politika, mill-banda l-oħra nara ħafna sinjali ta' qawmien, ta' rida tajba, ta' sens tal-ġejjieni u ta' sostenibilità tas-sens tal-ġejjieni. Veru li ħafna nies jaqtaw qalbhom, hija traċedja li żgħażagħ jaqtaw qalbhom mill-pajjiż u jgħidu mela l-ġejjieni tagħna jrid ikun x'imkien ieħor. Mill-banda l-oħra għandna ħafna għalfejn nkunu kuntenti u grati wkoll. Ma ngħixux taħt dittatura violenti bħal pajjiżi ġirien u pajjiżi fil-bogħod. Skansajna gwerer, bnejna stat li jaħdem tajjeb f'ħafna affarijiet, inqas tajjeb jew ħażin f'affarijiet oħrajn. L-importanti hu li nibqgħu kollha kemm aħna akkaniti li naraw x'qiegħed jiġri, li nżommu ħaj dak is-sens li mhux jien biss irid ingawdi imma ħadd ieħor irid igawdi wkoll u li nimpenjaw ruħna fil-tiġdid tal-istituzzjonijiet tagħna. Mela tlaqna.